Samir Almiri, illi bjanta 38 sena, li allegatament qatel il-Victor McKean ta' 62 sena f'Marzu li għadda, inżamm arrestat fil-faċilità korrettiva ta' Kordin, wara l-ħamis fuq nofsinhar tressa l-qorti. Quddiem il-Maġistrat Neville Camilleri b'sigurtà stretta ma' Samiu, il-Libjan wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Almir inġib Malta 3 tard filgħaxija minn Casablanca l-Marokk, fejn kien One News li żvela kif il-Libjan se jkun estradit mill-Marokk. Is-suspettat fil-qtil ta' Victor McKean kien mallej il-Marokk ftit jim qabel instab il-katavru f'misraħ Doril f'Santa Lucia fi 17 ta' Marzu. Almir kien jgħix ma' Victor McKean fl-appartament. Il-katavru ta' McKean kien instab fil-banju mgeżwer minn rasu s-saqajħ ġoboro s-suwet. Nifmu li l-ġisem ta' McKean kien ilu blaħajja għal madwar 4 ijiem. Is-sejba tal-katavru kienet saret wara l-ġirin ta' McKean irrapportaw in-nuqqas tal-persuna e kif kienu ilhom ma jarawh. Dan fil-waqt li mal-pulizija rrapportaw ukoll rieħa tinten ħirġa mill-appartament. Fil-qorti Almir qal li m'għandux post fejn jgħix u li ma jaħdimx. Id-difiża mmexxija mill-avukat legali Leontin Kalleja ma talbitx anħel sim mill-arrest tal-akkużat. Il-prosekuzzjoni kienet immexxija mis-supretendent Keith Arno u l-ispettur Wayne Camilleri, assistiti mill-avukati George Camilleri u Karl Muscat mill-uffiċċju tal-Avukat Ġenerali.